It-tiftix dwar Malta fuq is-sit Skyscanner użat minn ħafna biex ifittxu u jippjanaw btala żdied b'59%. Pajjiżna tpoġġa wkoll fil-quċċata tad-destinazzjonijiet li l-istess sit jirrakkomanda s-sena d-dieħla. Isegwu lil Malta hemm Asturias fi Spanja, il-Barbados u Cornwall fir-Renju Unit. Din hija aħbar li ntlaqet b'mod pożittiv mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu li l-għan ewlieni tagħha u li tippromuovi l-Malta madwar id-dinja. Allura ħriġna bħala an up and coming destination, top of the list li teżiġi popolarità qawwija fost il-konsumatur hemm barra. Leslie Vella, deputat kap eżekuttiv tal-Awtorità, spjega kif dan u kemm riżultat tal-promozzjoni kif ukoll tal-mod kif qed ikunu organizzati u inċentivati ċertu attivitajiet. Tant li l-avveniment Lost and Found, il-festival tal-mużika li se jerġa' jsir f'April, jissemma minn Skyscanner bħala raġuni għaliex wieħed għandu jżur pajjiżna s-sena d-dieħla. Dan u festival li s-sena li għaddiet iġġenera ma' 6 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Iż-żidiet li qed inġibu fit-turiżmu mhumiex biss forsi l-fatt li qed jiġu iktar turisti fis-sajf, iżda qed jirnexxinna nwessaw l-istaġun tat-turiżmu tagħna u biex twessa l-istaġun fil-Mediterran trid tagħmel offerta diversa. Offerta kulturali, offerta mużikali, offerta ta' short breaks. U minn dan il-lat, il-fatt u l-build-up li qed ikun hemm għal 2018 fejn il-Belt Valletta ħad tkun il-Belt Kapitali Kulturali Ewropea, qed jgħin ħafna sabiex jgħinna nirripożizzjonaw il-Malta bħala destinazzjoni matul is-sena kollha destinazzjoni kulturali. U mill-Ewropa u l-Istati Uniti fejn kien hemm tisħiħ qawwi fit-turiżmu, issa għajnejn l-MTA daru fuq iċ-Ċina. Aħna ovvjament id-diversifikazzjoni ġeografika hija pern importanti tal-istrateġija tagħna. Aħna dejjem irridu nġibu turisti mill-iktar numru kbir ta' postijiet possibbli ħalli ma nkunux dipendenti fuq suq wieħed. Bekk ir-rekords li nkisbu sa issa ikomplu jitjiebu fejn man-numri ikun hemm ukoll tisħiħ fil-kwalità.